Il-ħames ħatta żmien ta' matul is-sena. L-ewwel qari. Qari miktib ta' Job. Job tkellem u qal: ħajjet il-bniedem mhix forsi xogħol bil-fors fuq l-art? U omru mhux bħal jiem il-ħaddim mikri? Bħalma l-sir jixxenna għaddel u bħalma l-mikri jistenna l-ħlas, hekk xhur firħa kienu semi u l-jieli dwejjaq mis-sewlili. Jekk nintet ngħid meta se nqum, u meta nqum ngħid meta se jidlam, u hekk nixba newden sa ma jidlam. Eħfef minn mekkuk għaddew jiemi, u bla tama intemmu. Ftakar li ħajti bufura rieħ, u għajnejja ma jerġgħux jaraw ir-riżq. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Faħru l-mulej li fejja l-lub maqsuma. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xieraq it-tifjir tiegħu. Jibni l-Ġerusalemm il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael. Faħru l-mulej li jfejja l-lub maqsuma. U jfejja l-lub maqsuma. U jorbot il-ġriħi tagħhom. U jgħott il-numru tal-kwiekeb. Kollha jsejħilhom b'isimhom. Faħru l-mulej li jfejja l-lub maqsuma. Kbir sidna l-mulej u ta' qawwa kbira. Bla tar fid-dejn tiegħu. Jerfa' l-imsejknin il-mulej u jniżżel sal-art il-ħażiena. Faħru l-mulej li fejja l-lub maqsuma. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostol il-Korintin. Ħuti, jekk jiena nxandar l-Evanġelju ma għandix biex niftaħar, jien obbligat nagħmlu dan, ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn raja, ikolli d-dritt għall-ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju, inxandru b'xejn, bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għax għadd li ma jiena marbut ma' ħadd, jiena għamilt li l-nifsi l-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil-ħafna. Sirt dajef ma' d-dajfin, biex nirbaħ id-dajfin. Sirt kollox ma' kulħadd, biex insalva lil-kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju, biex ikolli sem minnu. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli ħarġu mis-sinagoga u baqgħu sejrin ma' Ġagbu Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq leha, qabadha minn ida u qajjimha. U d-deni ħalliha u bdiet isservihom. Filgħaxija mbagħad f'inżul ix-xemx ħadulu quddiem lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara u fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ qad kbir ta' xjaten li huma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu minn kien. L-għada fil-għodu kmieni qabel ma żernaq qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qatt hemm jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom ejjew immorru b'għand oħra fl-irħula tal-qrib. Ħalli nipritka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħrixt. U dar il-Galilija kollha jippritka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej.